Għat-tielet jum konsekuttiv ma nstab l-ebda każ ġdid ta' coronavirus pajjiżna, dan fil-waqt li n-numru ta' każijiet attivi niżlu għal 22 każ kif fiequ 3 persuni. Skont l-aħħar aġġornament mill-Ministeru tas-Saħħa fuq il-paġina ta' Facebook ma kien hemm ebda persuna li riżultat pożittiv minn 516 il-test li saru fl-aħħar sigħat. Mill-każi attivi 15 persuna qed jinżammu f'darhom stess, fil-waqt li 7 persuni oħra tiġu rikoverati fl-isptarijiet, persuna tinsab fl-isptar Mater Dei, oħra f'Kering Grek, 3 persuni jinsabu fl-isptar Boffa u 2 oħra jinsabu fl-isptar St. Thomas. Għalkemm sa issa fi 17 il-ġimgħa tal-coronavirus fostna ma kien l-ebda każ pożittiv ġdid, il-professur Charmaine Gawci f'kumment il-Net News wissiet li l-virus għadu fostna. Irridu niftakru li aħna rridu kun hemm bilanċ ta' bejn is-sitwazzjoni ekonomika kif ukoll is-sitwazzjoni li din qed ikkaġuna l-coronavirus. Il-coronavirus huwa virus li għadu magħna u ħandumu bih. Allura rridu naraw kif aħna naddattaw għal dan in-normali l-ġdid. Propju din il-ġimgħa fl-ewwel ta' Lulju pajjiżna se jerġa' jibda jilqa' lit-turisti bil-possibilità li l-każijiet f'pajjiżna jiżdiedu. Fid-dawl ta' dan is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appellat il-pubbliku biex jibqa' jsegwi l-miżuri ta' prekawzjoni li qed jingħataw mill-awtorità tas-saħħa. Aħna nappellaw ukoll il-pubbliku li hemm il-miżuri ta' mitigazzjoni fejn inti tevita li tkun f'kuntatti ma' ħafna nies, tagħmel is-social distancing, l-użu tal-maskri jew inkella l-visors fejn huma indikati, il-ħasil tal-idejn, dawn huma kollha miżuri ta' prevenzjoni li kienu hemm li mexxewna tru din pandemija imma anke li għandna nkomplu nħadnuhom. L-emerġenza medika f'pajjiżna tiġi fit-tmiema fi żmien 24 siegħa.